Il-Kumitat dwar il-Kontijiet tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika approva riżoluzzjoni mresqa mill-Ministru għall-Artijiet Owen Bonnici sabiex il-ftehim bejn il-Gvern u l-Kumpanija Midi dwar it-tmiem tal-konċessjoni ta' Manuel Island u Forti Tinje jimxi l qudiem. Il-Ministru Bonnici spjega li l-Gvern mhux se jħallas xejn fuq il-valur tal-art, iżda se jrod biss parti mill-ispejjeż li saru f'25 sena. B'dan il-mod il-partijiet jerġgħu jmorru lura fl-istat legali ta' qabel is-sena 2000, jiġifieri ta' meta kienet saret il-konċessjoni. Dan huwa eżerċizzju ta' restituzzjoni integru. Jiġifieri aħna għamilna eżerċizzju fejn skartajna immedjatament il-possibilità illi nħallsu il-valur tal-art f'Manuel Island u Forti Tinje. Ġifieri hawnhekk il-Gvern mill-ewwel għamilha ċara li ma kienx dispost iħallas ċenteżmu fuq il-valur tal-art. Imma sar eżerċizzju biex il-partijiet imorru lura għall-status quo ante l-iffirmar tal-konċessjoni oriġinali. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet Robert Vella spjega l-ftehim mal-Midi dwar dan kien hemm sa mill-bidu. Bekk il-verifika saret fuq l-ispejjeż u mhux fuq valutazzjoni. Il-liġi tagħna titkellem fuq valutazzjoni, meta nkunu qed nagħtu għall-Ministru valutazzjoni ta' biċċa art jew biċċa proprjetà. F'dal każ ma kienx hemm bżonn, kien hemm ftehim mill-bidu li ma nidħlux fid-diskors kemm tiswa għal xiex, għax dan mhuwiex transfer back. Dan qed immorru lura għall-istat li konna fih fit-2000 qabel ġie ffirmat l-enfitewżi oriġinali. Il-Ministru Bonnici spjega li l-Midi resqet talba l-rifużjoni ta' madwar 84 miljun euro li tirrappreżenta l-ispejjeż li għamlet tul il-konċessjoni. Żied li l-Awtorità tal-Artijiet daħlet fażijiet differenti ta' negozjati biex tnaqqas dan l-ammont. Għal dan il-għan resqet proposta l rimbors fosthom li Manuel Island kien ilu utilizzat mill-Midi għal madwar 25 sena. Id-diżinnu l-ippjanar, is-salarji, is-sigurtà tas-sit u ż-żona tal-marina li bħala parti minn negozjati intqal sa tirritorna l-kollox fidejn il-Gvern. Żied li fit-13 ta' Marzu l-Awtorità tal-Artijiet ippreżentat offerta finali ta' 47.3 miljun euro li tinkludi l-ammont allokat għar-ritorn ta' Forti Tinje lura fidejn il-Gvern. Dan l-ammont intqal għandu jitħallas mal-iffirmar tal-att ta' rexxissjoni parzjali li permezz tiegħu is-siti sa jerġgħu lura ant il-Gvern. Ġiet ċarat li peress li ma jeżisti ebda trasferiment jew profitt kapitali, l-ebda taxxa ta' trasferiment mi dovuta. L-ammont kollu ta' rifużjoni tal-VAT miġbura mill-Midi mingħand il-Gvern u li tammont tal-madwar 4.6 miljun euro għandu jiġi ritornat lill-Gvern. Bekk il-Gvern se jkun qed joħroġ b'kollox 42.7 miljun euro.